Deskritta bħala laqgħa pożittiva dik bejn il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech u l-Ambaxxatur tal-Palestinjani f'Malta Fadi Hanani laqgħa li saret il-ħamis fid-Dar Ċentrali tal-Partit Nazzjonalista. Iż-żewġ naħat iltaqgħu hekk kif preżentament għadu għaddej il-ġlied fil-Lvant Nofsani li ma' gwerra diġà ħalliet eluf ta' ċittadini Palestinjani u Iżraeljani mejtin. Ma' Net News Bernard Grech spjega kif din il-laqgħa saret sabiex jiġi diskuss x'għandu jkun il-pass il qudiem f'dawn iċ-ċirkustanzi diffiċli ferm. Kena laqa kordjali ħafna fejn kien hemm bżonn illi nagħtu wkoll messaġġ ċar l-Ambaxxata Palestinjana illi l-Partit Nazzjonalista huwa dejjem u kien dejjem favur il-soluzzjoni ta' żewġ stati fil-Lvant Nofsani. Importanti li kulħadd jifhem illi għalina qatt ma kien u mhuwiex aċċettabbli li jkun hemm ċivili li jitilfu ħajjithom, jkun hemm tfal li jinqatlu għaliex ikun hemm problemi politiċi oħrajn bejn żewġ naħat. F'dan is-sens allura llum anki l-Ambaxxatur Palestinjan ringrazzjali l-Partit Nazzjonalista u lili tal-appoġġ ċar u tal-direzzjoni ċar li anke tajna immedjatament anke bħala parti mill-statement li għamilna fil-Public Affairs Committee tal-Parlament fejn mill-ewwel tkellimna ċar fuq il-kundanna għall-attakki terroristiċi però wkoll mod speċjali għall ħarsien tal-liġi internazzjonali. Iċ-ċivili jibqgħu ċivili u allura aħna rridu nibqgħu nimbuttaw biex ma jkunx hemm aktar ħajjiet ċivili innoċenti illi jintilfu. Preżenti għal din il-laqgħa kien hemm ukoll il-kelliem tal-Partit Nazzjonalista tal-Affarijiet Barranin Beppe Fenekadami u Segretarju Internazzjonali Beppe Galja. Iġlied f'dan ir-reġjun kien faqqa fis-7 Ottubru meta l-Ħamas kien wettaq sensiela ta' attakki koordinati fin-naħa isfel ta' Iżrael. Minn dak il-jum l-attakki miż-żewġ naħat ma qataw xejn tant li eluf ta' ċivili tilfu ħajjithom b'oħrajn sfurzati jaħarbu lejn żoni oħra aktar siguri lejn in-nofsinhar tat-territorju Palestinjan.